Id-deputat nazzjonalista Mark Anthony Sammut qed juża kejl differenti għal kap tal-Partit Nazzjonalista ta' bħalissa Bernard Grech minn dak li kien juża għal kap ta' qablu Adrian Delija. F'kummenti ma' One News, Sammut iddefenda d-dikjerazzjoni ta' Bernard Grech li min joħroġ jikkritika l-operat tal-partit minn barra ma jkollux intenzjonijiet tajbin. Qabel ma laħaq kap, Bernard Grech mar jattakka lil Adrian Delija quddiem id-dar ċentrali u fuq it-televiżjoni fost l-oħrajn. Dan għamlu minkejja li Grech kien diġà parti mill-istrutturi tal-partit. Minu parti mill-istrutturi bħali li jien deputat, minu uffiċjal, minu għandu tarika fil-partit, għandu l-istrutturi interni fejn isemma leħnu. Qabel tneħħa minn kap Adrian Delija, Mark Anthony Sammut kien saħansitra idur il-programmi jgħid kemm hemm min u tajjeb biex jieħu post Delija. Naħseb hemm ħafna persuni illi kapaċi jaqdu l-partit u jattiraw dawn il-kurrenti differenti li hemm fil-partit. Illum Mark Anthony Sammut biddel id-diska għax irid jiddefendi l-status quo. Laqqas irid li l-Partit Nazzjonalista jagħmel rapport tat-telfa bilan li jnaqqas il-kritika li tmexxija li mal-Bro Heroes ikkontribwixxa biex titpoġġa f'posta. Si rapport tat-telfa? Naħseb diġà ġiet risposta minn ħadd ieħor dik il-mistoqsija. Ma taħsibx għandu jiġi pubblikat wieħed imma. Kwestjoni mhix ta' rapporti. Sorsi fid-dar ċentrali isostnu li llum Mark Anthony Sammut huwa iktar moħħu f'liema kariga se jieħu. Għal dan il-għan qed jistrieħ fuq l-appoġġ li jista' jagħtih Bernard Grech biex ipattilu ta' kemm attakka lil Adrian Delija f'ismu.